Il-kumpanija Regis fetħet uffiċjalment it-tieni ċentru ta' negozju f'pajjiżna wara domanda qawwija li kellha fl-aħħar xhur u li waslet għal ħtieġa ta' espansjoni. Investiment li permess tiegħu inħoloq spazju għal 160 klijent tal-kumpanija, spazju li minnu negozji żgħar ikunu jistgħu wettqu l-opera tagħhom. It-tisħiħ fis-servizzi finanzjarji u l-industrija tal-gaming kienu l-fatturi ewlenin li waslu għal dan l-iżvilupp ġdid li kien inawgurat il-ħamis filgħodu fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-kumpanija Regis diġà kienet qed topera minn ċentru fi Swatar, iżda ħasset il-bżonn li tespandi u jkollha ċentru ieħor fil-qalba ta' San Ġiljan biex takkomoda aktar klijenti li jixtiequ jaħdmu iktar qrib id-divertiment u l-baħar. L-an tal-kumpanija li tgħin negozji jaħdmu f'ambjent iktar flessibbli u komdu billi tipprovdi spazju minn fejn dawn jistgħu joperaw, fl-istess waqt li tipprovdi servizz ta' sapport għal ħinijiet ostra jew saħansitra fuq tul ta' sena. Andrew Grech, il-manager responsabbli mill-operat tal-kumpanija f'Malta għal il-klima ekonomika kellha sehem importanti f'dan l-investiment. Mela palissa d-domanda qiegħda tikber. Jekk biss insemmu forsi Brexit minna ħadd ikollna domanda wkoll mill-Ingilterra. L-industrija tal-gaming kull ma jmur isu jiżdied jiet, infatti għaw isu 60% tal-klijenti tan li jiġu mill-IT u mill-gaming. Malta bħala pajjiż qed tattira tiġbed dawn in-nies u aħna bħala Regis noffru prodott fejn huma jistgħu jitlu u jibdew jaħdmu u jħallsu tal-ispazju li għandhom bżonn u jikbru magħna. Il-Prim Ministru fisser kif dan huwa eżempju ċar ta' kif kumpaniji barranin qed ifittxu aktar lil Malta biex joperaw minn hawnhekk. Tenna li dan ifisser aktar xogħol fil-waqt li refera l mod li pajjiżna jirnexxielu jiġġenera 20 impjieg full-time kuljum grazzi għal iktar investiment li ġej mis-settur privat. Jien illum mort barra hekk post ieħor fejn Paddy Power u Betfair fejn irdoppjaw in-numru ta' impjegati tagħhom minn 150 għal 300. U qegħdin jaraw li jistgħu jkabru iktar. Dan huwa t-tip ta' ambjent kosmopolitan li qegħdin nimmiraw għalih. L-importanti issa li l-postijiet tax-xogħol u din l-isfida l-kbira li qegħdin naħdmu dwarha mhux biss ikunu postijiet tax-xogħol li jieħduhom barranin imma li jkun hemm iċ-ċans li jkun hemm aktar Maltin involuti.